Dawn l-aħħar ġranet Net News qiegħed ta' kuljum jirċievi l-menti mingħand nies li qed imorru d-Dipartiment tad-Dentistrija fl-Isptar Mater Dei u jintbagħtu lura d-dar hekk kif qed jippersistu l-azzjonijiet tal-ħaddiema ta' dan id-dipartiment. Jean-Paul Gauci kellem għal UHM Voice of the Workers għalinna li l-Gvern baqa' għal kollox passiv fid-dawl tal-azzjonijiet tad-Dipartiment tad-Dentistrija minkejja l-weda li se jkunu qed isiru kontra proposti min-naħa tiegħu. Id-dentisti fuq bażi full-time fid-dipartiment niżel minn 25 għal 9 fi żmien 8 snin, hekk kif dentisti li qed jiggradwaw ġodda mhumiex jażlu li japplikaw biex jaħdmu fl-Isptar Mater Dei. Dan qed jiġri riżultat dirett tal-kundizzjonijiet tad-dentisti li ilhom numru ta' snin ma jaraw titjib. Dan minn barra l-fatt li x-xogħol tad-dipartiment żdied hekk kif żdiedu s-servizzi provduti. U għalhekk li l-waiting lists f'dan id-dipartiment qegħdin kull ma jmur jitwalu. Gauci għallinna li fid-dawl ta' dan il-Union ma kellix għażla oħra ħlif li tordna azzjonijiet industrijali sakemm jintlaħaq ftehim mal-Gvern. Id-dentisti qed jaraw biss każijiet ta' emerġenza, każijiet ta' nefħiet, dmija u daqqiet. Fl-2008 kien sar addendum fuq l-aħħar ftehim li kien intlaħaq għal-ħaddiema ta' dan id-dipartiment fejn tjiebu xi kundizzjonijiet u sar ftehim li ssir laqgħa oħra biex jintlaħaq ftehim ġdid. Minn dak iż-żmien kien hemm numru ta' laqat li iżda dejjem jieqfu ħesren bla ftehim. Gauci għalinna li l-azzjonijiet se jibqgħu għaddejjin sakemm il-Union tirċievi kontra proposti aċċettabbli min-naħa tal-Gvern.